Individwi u entitajiet involuti fis-settur tal-kostruzzjoni li kellhom laqat fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi ħassewhom urtati bil-kbir wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech stqarr fil-Parlament li l-Partit Nazzjonalista ma kellux għalfejn jieħu sehem f'din l-istess konsultazzjoni pubblika. Il-Gazzetta Kulħadd irrappurtat li wħud mir-rappreżentanti ta' dawn l-għaqdiet issejħu fid-Dar Ċentrali fl-aħħar jiem biex il-Partit Nazzjonalista jitkellem magħhom propju dwar l-abbozz ta' liġi dwar il-liċenzja l-kuntratturi li jaħdmu fl-oqsma ta' twaqqih l-iskavar u l-bini. Sakemm għala iż-żmien tal-konsultazzjoni pubblika fil-21 ta' April kien hemm parteċipazzjoni qawwija mill-operaturi fil-kostruzzjoni u mill-korpi kostitwiti kif ukoll mill-Partit Laburista u mill-ADPD. Madankollu il-Partit Nazzjonalista ma kienx hemm ħossu. Dan ikkonfermah il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Drinzu Azzoppardi fil-Parlament. Il-partit tal-Oppożizzjoni f'sitt ġimgħat minkejja dak kollu li jitkellem minn ħin għal ħin ma sabx il-ħin ma kellux il-mezz kif iressaq is-sottomissjonijiet tiegħu f'din il-konsultazzjoni. F'sitt ġimgħat ma qal xejn, ma ppreżenta xejn, ma tkellem xejn. Sa mill-bidu nett tal-konsultazzjoni pubblika permezz tal-kelliem ewlieni tiegħu għall-ippjanar Stanley Zammit, il-Partit Nazzjonalista kien tal-impressjoni li kien sejħu sehem fil-proċess u ddikjara li hu favur li jsiru riformi. F'konferenza tal-aħbarijiet wara li fetħet il-konsultazzjoni pubblika, Zammit ġie mistoqsi dwar is-suġġett u dwar għaliex il-Partit Nazzjonalista kien għadu ma ressaq l-ebda proposta wara ġimgħa. Dakinhar huwa wieġeb li kien fadal iż-żmien biex jagħmlu s-sottomissjonijiet tagħhom. Liċenzjar tal-kuntratturi qegħdin fi proċess ta' konsultazzjoni. Aħna u l-stakeholders kollha, ġifieri. L-iktar minn ġimgħatkom qasħat oppożizzjoni inti semmejta li ħadd iddiskutu. Għandna jekk min issejjer żball sal-21 ta' April. Minbarra hekk id-Deputat Nazzjonalista Stephen Spiteri kixef li dan is-suġġett ġie trattat fil-livell tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Minkejja dan meta għala iż-żmien sa meta kulħadd seta' jagħti l-veduti tiegħu, il-Partit Nazzjonalista baqa' ma ressaq l-ebda proposta. Aħna ddiskutejna dan kollu fil-grupp parlamentari. Nhar it-tnejn li għadda fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni ddikjara li ma kellux għalfejn jikkonsulta dwar dan l-avviż legali. Aħna m'għandniex għalfejn nipparteċipaw fi proċess. Ma jfissirx illi nagħmlu sottomissjonijiet lill-Gvern. Din l-istqarrija xejn ma niżlet tajjeb ma' individwi u rappreżentanti tal-għaqdiet li għadu jattendu għad-diskussjonijiet fid-Dar Ċentrali. Dawn rew dubji serji dwar kemm il-femiet li resqu fuq is-suġġett ġew fil-fatt ikkunsidrati mill-Partit Nazzjonalista. Biex taxxaqa deputat Tony Bezzina mera sewwa magħruf u dikjara ma' One News li l-Oppożizzjoni kienet fil-fatt resqet il-proposti tagħha. Daħħalna ħafna. Għal darb'oħra ħareġ ċar li bejn il-kliem tal-Partit Nazzjonalista u realtà hemm baħar jaqsam.